ma nafx nitlaq pazjent marid. U daqstant ieħor ma nistax nitlaq pajjiż fi stat ta' mart. Għalhekk iddeċidejt illi nagħti s-saħħa li baqali biex inkompli nfejjaq lil dal-pajjiż li hu tant f'qalbi. Għada se nindirizza l-mass meeting ġewwa Żebbuġ u għaldaqstant se tkun taf għalfejn Malta għandha bżonn il-fejqa. Il-Partit Laburista tilef ruħu, tajt li spjega għalfejn, edha fi kliem ellu l-Mercer stess.